Matul ix-xahar ta' Awwissu, il-Prim Ministru Robert Abela sab ħin għall-intervista ma' siti partikolari iżda qed jibqa' jaħrab l-istedina li saret minn Net News. Aktar kmieni dan ix-xahar, dan l-istazzjon bagħat stedina b'email lill-Prim Ministru direttament sabiex nagħmlu intervista miegħu one-on-one fuq temi kurrenti u issues li qed jolqtu direttament lin-nies. Din il-korrispondenza ġiet mibgħuta fi 17 ta' Awwissu li għadda wara l-waqfa għal ġranet ta' Santa Marija. Iżda sa issa ħadd minn Kastiljadu ma wieġeb u l-Prim Ministru nnifsu qed jaħrab milli jagħtina data għall-intervista. Għal minn hekk lanqas biss ġiet rikonoxxuta l-email mibgħuta minn Net News minkejja li ntbagħtu żewġ reminders. F'dan il-perjodu l-istess Robert Abela sab ħin ipoġġi għad-domandi li sarulu mis-siti Lavi Malta u Malta Daily, dan apart li stieden ġurnalista Newsbook biex jintervistaħ. Iżda għal xi raġuni qed jibqa' jaħrab id-domandi ta' Net News. L-email mibgħuta minn dan l-istazzjon kienet indirizzata wkoll liċ-Chief of Staff tiegħu Mark Mallija u l-kap tal-komunikazzjoni Edward Montebello. Lanqas dawn ma wieġbu. Din mhix l-ewwel darba li Abela evita li jpoġġi ruħu għall-iskrutinju tal-midja filwaqt li l-Prim Ministru ilu snin jaħrab minn dibattitu dirett mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. U waqt li qed ikompli jaħrab it-temi ħarqu ta' bħalissa, din il-ġimgħa Abela żar il-Life Sciences Park, l-istess post li fih hemm il-proġett tas Cyclotron għal kura tal-kanċer, li ma' proġett li suppost sar mill-Vital Stewart għadu sa issa fil-kaxxi ma jaħdimx.